Una capriere, sa? Għani bdil. Tritt farta t-il-biljet tijak ma tijaj? Uxja, fekħa tibqa tajdlu tijak? Propjament akkupati jo. Kollu sew, għan parta t-il-biljet tijak ma tijaj, jġifiri tijak jġi tijaj, u tijaj jġi tijak. Tajjeb jekk għax isaħat ħawdumni. Ara, għan iftiemu, għazel u jgħu, tom nistal u d-dil ikun tijak. Tajjeb? Alright, alright, isma dimmiġ deċizjoni faċli ta. U għaj paħi, għalik iku għajitla. Jo, jek jitla, għan batta f'kem nitlu. U għaj ġef għax daqt itla. Isma, trid nitlu sħab ta. Sħab? Ġifi l-biljet li tla, naqsmu l-flus, 50-50. Le, ma jġobniġ ta' xogħol. Kollha sew intaf. Le, għax jom bat minn jirba, għet għajra tħad bisħab ġej, għax bu l-premju kont nifqu kollu għahdi. Calm, Ross. Calm, yeah. Fresh, call Hassan.